Fis-soċjetà Maltija l-arti ma għandix tkun biss entertainment imma espressjoni. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista qed jara fl-importanza ta' dan is-settur. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flaqa illi kellu mal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Industrija tad-Divertiment u l-Arti l-erba' wara nofsinhar, fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista flimkien ma' Marija Grech u Marlena Gawċi mill-MEIA iddiskuta l-importanza li wieħed iħares lejn l-artisti u s-settur tal-arti bħala espressjoni. Bernard Grech sostna illi l-arti għandha tkun integrata fis-sistema edukattiva ta' pajjiżna e kif hija parti integrali mill-iżvilupp holistiku tal-bniedem, fejn sostna wkoll li l-arti hija importanti daqs kull suġġett ieħor. Min-naħa tagħha l-assoċjazzjoni sostniet li huma bosta temi li qed iħassbuhom fosthom il-problemi fl-istituzzjonijiet artistiċi. B'Marja Galja tispjega li meta jassal għal budget l-assoċjazzjoni tara li dan jolqot lil kulħadd fis-settur artistiku. Intant preżenti għal din il-laqgħa flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm ukoll ix-Shadow Minister Julie Zara.